Il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna fid-diskors tiegħu meta tnejn filgħaxija ppreżenta il-budget għal din is-sena ħabbar li l-miżuri tal-budget li għadhom ma daħlux fis-seħħ se jitlu fis-seħħ blura mill-ewwel ta' Jannar tal-2013. Fosthom it-tneħħija tat-taxxa fuq il-paga minima. Kif ġie mwiegħed persuna li t-taxxa tagħha tinħadem fuq rata single u matul din is-sena tirċievi biss il-paga minima u l-bonus statutorju mhux se tkun intaxxata. Ħabar ukoll l-eżenzjoni mit-taxxa fuq trasferiment causa mortis ta' proprjetà residenzjali. Perjodu ta' meta tista' ssir l-għażla ta' kif jiġu intaxxati trasferiment ta' proprjetà ġie estis minn 7 snin għal 12 sena. Da se jidħol fis-seħħ mill-lum 8 ta' April 2013. Il-Ministru tal-Finanzi semma kif l-ewwel sfida li sab kienet bliema verżjoni tal-budget kien se jaħdem. Sostna li sab 3 verżjonijiet li ma kienux jaqblu ma' xulxin. Dik li qrat mill-Ministru Tonio Felek f'Novembru, dik li kien hemm fl-estimi u dik id-draffjata fl-abbozz tal-liġijiet. Sfida oħra tal-Gvern huwa l-andament finanzjarju kemm tas-sena li għaddiet kif ukoll minn dak tal-ewwel 3 xhur ta' din is-sena. Matul dawn il-perjodi id-dħul u l-ispiża tal-Gvern marru f'direzzjoni mhix mixtieqa. Fil-bidu tad-diskors tiegħu l-Ministru Scicluna spjega kif minn meta tressa il-budget li ma kienx approvat għaddew ix-xhur, inbidlu ċ-ċirkostanzi u l-andament ekonomiku kellu il-bidliet tiegħu wkoll. Fid-diskors tal-budget il-Ministru Edward Scicluna spjega li id-deficit għas-sena 2012 kien ta' 3.3%, dan meta il-Gvern preċedenti kien ħabbar il id-deficit kellu jkun ta' 2.4%. Il-mira oriġinali tal-Gvern Nazzjonalista kienet li s-sena 2012 tispiċċa biżbilanċ fil-fond konsolidat ta' 145 miljun euro. Iżda din il-mira marret żmerġ u aktar minn irdupjat għal 342 miljun euro. Fl-estimi riveduti għas-sena 2013 hemm żieda fid-deficit ta' 68 miljun euro. Il-Gvern preċedenti kien qiegħed jistma' deficit ta' madwar 95 miljun euro. Iż-żelqa fiskali li seħħet f'dawn l-aħħar xhur mhijiex se taqta' qalb il-Gvern u mhijiex se tintuża bħala skuża biex il-Gvern imur lura minn dak illi wieħed, iżda biss biex il-Gvern ikun jaf fejn qiegħed tenna Edward Scicluna. Diġà qed nitkellmu mal-Kummissjoni Ewropea kif ukoll mal-istituzzjonijiet u aġenziji kemm Ewropej kif ukoll internazzjonali li qed josservawna mill-qrib li aħna deċiżi bis-serjetà li se nwaqfu d-deficit u nrażnu d-dejn ta' pajjiżna. Għalhekk il-Ministru Scicluna ħabbar illi l-mira għad-deficit tal-Gvern għal din is-sena se tkun ta' 3.7% tal-prodott gross domestiku. Se nżommu l-mira li r-rata tad-deficit tinżel b'0.6% jew ta' perċentwal kull sena minn din is-sena il qudiem. Semma l-politika tal-Gvern dwar it-taxxi li hija waħda ċara li l-pis tat-taxxa ma jiżdiedx. Baqal bi prudenza u b'responsabilità dan innaqsuh sabiex mhux talli ma nitfgħux il-piżijiet ġodda fuq il-familji u n-negozji tagħna, iżda ntaffu kemm nistgħu mill-piżijiet li hemm bħalissa. Il-Ministru tal-Finanzi saħaq li n-natura ta' dan il-budget hija tali li tista' tiddiżappunta lil ħafna u li stennew miżuri ġodda. Iżda qal li wieħed irid jifhem illi l-ambista dan il-budget huwa li jsir eżerċizzju biex naraw fejn aħna biex il-Gvern jieħu stampa tal-qagħda finanzjarja ta' pajjiżna, jaġġorna u japprovaw mill-aktar fis dawk il-miżuri li ilhom imwiegħda mis-sena l-oħra u li messhom ġew fis-seħħ mill-ewwel ta' din is-sena. Għaldaqstant ħabbar illi budget ġdid minn Gvern ġdid se jiġi ppreżentat f'Novembru li ġej u x-xogħol fuqu diġà beda mill-ewwel ġurnata illi l-Gvern ħal kariga. Kien hawn li l-Ministru temm id-diskors tiegħu b'żewġ messaġġi, wieħed dwar il-bżonn ta' stabilità u ieħor dwar tama u ta' kuraġġ lill-poplu tagħna.